Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija żar il-purċissjonijiet tal-Irxoxt fil-Kottonera fejn iltaqa' man-nies fil-jum tal-Għid il-Kbir. Adrian Delija beda bl-ewwel żjara tiegħu fl-Isla fejn ra l-Irxoxt ħirġa mill-Knisja ta' Marja Bambina tal-istess lokalità. Minn hemmhekk hu beda miexi lejn ix-xatt fejn kompla jiltaqa' ma' dawk preżenti. Hekk kif niżel ix-xatt hu qasam il-port b'dajsa lejn il-Birgu biex ra l-istatwa tal-Irxoxt ħirġa mill-parroċċa ta' San Lawrenz filwaqt li assista wkoll għat-tradizzjoni ta' kull sena, dik tal-ġirja bl-Irxoxt. Kien hawn li ma' Net News Adrian Delija bat l-awguri tiegħu lil Maltin u Lawċin għall-Għid il-Kbir. Messaġġ ta' għaqda, messaġġ ta' trionf, messaġġ li eventwalment it-tajjeb dejjem jirbaħ u messaġġ li l-poplu Malti fit-tradizzjonijiet tiegħu dejjem jingħaqad, dejjem ikun flimkien, dejjem jirnexxielu isib dak id-dawl anka fl-iktar momenti mudlama. Iktar tard hu mexa lejn Bormla fejn ma' triq kompla jiltaqa' man-nies u żar ukoll il-każini tal-Partit Nazzjonalista tal-lokalità, l-istess kif għamel iktar kmieni fl-bliet l-oħra.